Nexa bnidem illi ħadan it-twemmin fil-verità. Ejni nemmen, ejni neħx, iva ejni ħalli neħx fid-dinjità. Id-dinjità li tiegħi bħala bniedem ejni llum titfittix għal-verità. Ejni nemmen, ejni neħx fid-dinjità li ġabinna bin il-bniedem minn ġoqih l-eternità. Ejni nemmen, ejni neħx bis-serjetà, neħxa bniedem illi ħaddan it-twemmin fil-verità. Ejni nemmen, ejni neħx għax il-faqar ixekkilni tul it-triq fi-skjavitu illi żomni biss neżisti u mhux ngħix kif xtaqni ninħalli. It-twemmin u l-ħajja, il-ħajja u t-twemmin ejn insib il-ġmil tal-verità. It-twemmin u l-ħajja, il-ħajja u t-twemmin ejn ngħix tassew fid-dinjità. Ejn nemmen, ejni neħx fid-dinjità li ġabinna bin il-bniedem minn ġoqih l-eternità. Ejni nemmen, ejni neħx bis-serjetà, neħxa bniedem illi ħaddan it-twemmin fil-verità. Ejni nemmen, ejni neħx għaliex għandi l-ġuħulaċ għal-verità. Il-verità illi tista' tqedli f'qalbi